Għaddej ġmielu x-xogħol ta' restaw fuq il-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta wara li fl-aħħar snin żviluppat ħsara kbira fil-faċċata tal-Knisja. Din il-Knisja tmur lura l-għexieren ta' snin u bla dubju wieħed ma jistax jinsa tradizzjonijiet marbuta magħha, kif jispjegalna Patri Ramon Farrugia. Il-ħsieb tagħna kien li nerġgħu nagħtuha d-dinjità li xirqilha u mhux biss biex inkunu restawrajna l-patrimonju imma wkoll biex ngħinu il-dawk il-ħafna nies li jiġu jitolbu fiha għaliex nemmnu li l-ġmiel tal-post ifakkarna fil-ġmiel ta' Alla. U għalhekk post li huwa nadif, post li huwa restawrat sabiħ, jien aħna nemmnu wkoll li hekk iżjed titlob. Ma jistax jonqos li ħafna jiffrekwentaw il-Knisja talb kif fuq ġewwa tal-Knisja hemm diversi relikwi ta' qaddisin. L-importanza li għandha l-Knisja hija għaliex l-attività tagħha ddur ma' tliet devozzjonijiet li huma b'saħħithom fil-Knisja tagħna, waħda minnhom hija l-Kurċifis ta' Ġiesu li n-nies ta' kuljum imma partikolarment nhar ta' ġimgħa meta aħna nagħmlu l-quddies u nispiċċaw bit-talb quddiem ix-xbija tal-Kurċifis, dik tibqa' l-iktar devozzjoni importanti. Mbagħad għandna wkoll id-devozzjoni lejn il-Beatu Nazju Falzon li aħna wkoll nikkommemoraw nhar ta' Tnejn u d-devozzjoni lejn il-Beatu Karlo Acutis peress li hawnhekk għandna relikwa li s'issa hija l-unika knisja tagħna fejn wieħed jista' jiġi kuljum u jsib relikwa hawnhekk u aħna nikkommemoraw il-Beatu Karlo nhar ta' Erba'. Għalhekk hija knisja fejn in-nies tiġi letteralment biex isserraħ il-qlub tagħha titlob u mbagħad ukoll tirrikorri lejna għal dak li jkollha bżonn. Iżda xi konsisti x-xogħol qed isir fuq il-Knisja. Il-perit tad-Direttorat tar-Restawr Jean Frendo spjegat magħna kif ir-restaw beda fl-aħħar xhur tas-sena l-oħra u mistenni li jitlesti fil-bidu tas-sena d-dieħla. Tnatfet il-faċċata, nfetħu l-fili fejn ħsara kbira markajna l-ġebel biex bekk inkunu nistgħu nbidluh b'ġebel bl-istess isien oriġinali u fejn ħsara ma tkunx daqshekk gravi. Nużaw taħlita apposta, tikħila apposta bbażata fuq hydraulic lime li huwa tip ta' ġir biex bekk inkunu nistgħu nżommu kemm jista' jkun mill-ġebel oriġinali. Ix-xogħol li kien għamel l-arkitett Malti Ġilor Mukassar fuq din il-Knisja hu meqjus bħala imprezzabbli u kien għalhekk li l-Patrijiet Franġiskani assiguraw li dan ma jispiċċax fix-xejn.